Għal sena oħra tsellet il-projezzjoni diġitali brabta mal-miliet fuq il-faċċata tal-Palazz tal-President, xena animata li saret tradizzjoni mhux biss għal dawk li jiffrekwentaw Pjazza San George, iżda wkoll għal kollaborazzjoni li dejjem qed titjieb bejn l-Emkast u l-Fondazzjoni Valletta 2018. Il-projezzjoni tlaqqana mal-aħwa George u Nina li jkunu qed iqasmu r-rigali u jispiċċaw jitilfu wieħed minnhom taħt il-baħar. Wara ħafna tfittxija rigali jinstab minn soldat u jingħata lil tifla li ma tkun qalet xejn dan il-miliet. Kienu 40 l-istudenti mill-Istitut tal-Arti u d-Dissin tal-Mosta li ħadmu wara din il-produzzjoni. Tkellimna ma' Michael Grech li deriġa dan il-proġett. Naħseb waħda mill-iktar diffikultajiet u diffiċli jekk naħseb li pratikament kull student li ħadem fuqha għandu talenti diversi u naħseb l-iktar mument diffiċli kien li pratikament narfu dawk it-talenti x'inhuma u tara fejn l-aħjar kull student jaħdem. Hekk pratikament kont tista' toħroġ il-potenzjal massimu u jkollok projezzjoni xi ħaġa dat-tip. Xena kolorita bħal din titlob ħafna xogħol, x'pjanijiet ikun hemm wara din il-kapaċità artistika. Biex jispjegalna dwar dan tkellimna ma' Karl Tanti, wieħed mill-persuni responsabbli mill-animazzjoni tal-proġett. Ifhem ħafna xogħol isir, ovvjament hemm il-pjan qablu, l-ewwel jridu naraw l-iskript, u mbagħad penġu naraw isma' da xogħol ħajġi hekk, u mhux hekk naraw x'jaħdem x'ma jaħdimx. Mbagħad wara morru għad-design tal-karattri u tal-backgrounds, naraw x'hemm bżonn bħala props ukoll, eżempju bħal presents kif rajtu hekk. Mbagħad dawk jiġu animati, l-ewwel karattri jiġu rigged biex nistgħu nċaqalquhom, mbagħad nanimawhom wara. Fl-istess waqt grupp ta' studenti jirriklamaw xogħolhom mhux biss permezz ta' din l-attività, iżda anke fl-iskejjel bħal Gianluca Pantaleresco. Jiena kont parti mit-tim tal-marketing fejn kellha ħafna xogħlijiet fejn qasmu nagħmlu l-Facebook page, nieħdu ssib il-kontenut tal-Facebook, u mbagħad nibdew insibu xi strateġiji kif nistgħu nolqtu l-udjenzi tagħna bħal pereżempju nagħmlu xi visits ma' tfal, morna fl-iskejjel għandna ntuhom xi stickers u affarijiet li kun jistgħu jpinġu fuqhom, hekk nagħmlu marketing ħalli nkunu nistgħu ndawru l-kelma bil-Malti. Din l-animazzjoni li ġiet preżentata fil-preżenza tal-President tar-Repubblika Marie-Louise Colero Preca u ċ-Chairman ta' Valletta 2018 Jason Micallef se tkun disponibbli għall pubbliku sal-aħħar ġurnata tas-sena.